Għaw min ukoll itella l-bandiera tal-Vatikan minkejja li mhux suppost ittajjar mezzasta bħal-ġurnata tal-lum għaliex bandiera tal-Vatikan. Suppost li bandiera tas-Sat, laqqas il-bandiera Maltija, ġifieri. Il-bandiera protokoll li jgħid li ma titlax il-bandiera tal-Istat għaliex il-bandiera tal-Istat titla biss meta ikun hemm luttu nazzjonali. Il-bandiera tal-Vatikan tittajjar biss mezzasta meta sfortunatament ikun għadda l-ħajja ta' dejjem il-Papa. Imma aħna forsi anke l-Maltin li niżlu din il-bandiera ta' Malta ta' pajjiżna mezzasta jista' jkun ukoll minħabba li tradizzjonalment il-Gżejjer Maltin huma Gżejjer insara kattoliċi illi jista' nkunu qegħdin niġbru lil kulħadd taħt din il-kappa. Uffiċjalment ma jkunx ġurnata tal-luttu imma infakru l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri ma nlumx lil min bħallum ukoll itajjar il-bandiera il-bnadar il-bandiera nazzjonali mezzasta. Aktar personaġġi qegħdin joħorġu hawnhekk mill-Knisja bħalissa qegħdin naraw anke tifkiriet li n-nies ikunu qegħdin iżommu permezz tat-telefon ċellulari tagħhom. Dan li qegħdin naraw bħalissa li żelit tara huwa San Ġwan Lammidi. San Ġwan Lammidi li kien ħabbar il-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu u kien qallhom sabiex iwittu il-modijiet u triqat għaliex kien ser jiġi s-Salvatur ta' dinja, il-ħaruf ta' Alla. Hemmhekk qegħdin narawh li huwa simbolizzat mill-ħaruf. Personaġġi oħra li nkunu qegħdin naraw ħirġin mill-Knisja hawnhekk huwa Lazzru illi kien wieħed mill-mirakli li Sidna Ġesu Kristu wettaq meta Marija u Marta illi kienu jiġu mill-qrib minn Ġesu kien Ġesu ma kienx hemmhekk għaliex kien barra l-belt ta' Ġerusalemm, imma meta mar lura kienu qalulu li l-kuġin tiegħu li kien jiġi kien miet. U hawnhekk Ġesu kien wera l-qawwa tiegħu milli meta kien talab sabiex jinfetaħ il-qabar ta' Lazzru għajjatlu 3 darbiet u Lazzru qam mill-imwiet. Dan nistgħu ngħidu li hawnhekk Ġesu kien qiegħed jippersonifika lilu nnifsu għaliex il-milja ta' dan kollu issa tintlaħaq għada meta Sidna Ġesu Kristu jkun qiegħed joħroġ rebbieħ fuq il-mewt. Qegħdin naraw l-istotwa ta' Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani fejn Ġesu ara l-araq tad-demm. L-araq tad-demm li anka b'mod xjentifiku u mediku dan id-demm jista' joħroġ meta il-ġisem ikun għaddej minn dbatija kbira u joħroġ mhux biss mir-ras ma joħroġ ukoll mill-idej. Dalgħodu kombinazzjoni l-Onorevoli Deo De Battista tagħna spjegazzjoni ċara ħafna meta konna qegħdin inwasslu programm radjofoniku u kien qiegħed jgħid li dan id-demm joħroġ minn arterji irqaq ħafna minħabba illi fil-ġisem ikunu qegħdin isiru biex ngħidu hekk avvenimenti li mhux avvenimenti straordinarji li jkunu qegħdin isiru ġo fih. U li mhux biss joħorġu mir-ras mill-arterji imma jistgħu wkoll saħansitra joħorġu mad-dmuħ. Din il-vara daqstant sabiħa li issa ħarġet mill-kolleġjata u mill-ewwel qiegħda ddur għaliex hawnhekk wieħed irid ukoll jirrikonoxxi il-vari kif joħorġu li ftit li xejn għandhom ċans fejn ikunu qegħdin jifqu jekk ma jinżlux l-ewwel 4 tarġiet ta' tsuntir u jaslu biex ngħidu hekk sal-ewwel indana li mbagħad tniżżilhom il-kumplament tat-taraġġ biex jinżlu minn fuq it-tsuntir. Din il-vara li turi l-Kristu fl-ort konfortat minn żewġ anġli li saret huwa xogħol fil-Kartapesta li saret fl-1878 mill-iskultur Karlo Darmanin. Is-salib tal-Lejbanu li propju din naraw sar minn Lorenzo Busuttil fis-sena 1907 biex fis-sena 1914 Antonio Ellul ħallas atlet finimenti tal-fidda. Mbagħad fl-1900 il-familja D'Amato irregalat il-kalċi tal-fidda ibbanjat bid-deb li propju naraw wieħed fl-idejn minn wieħed miż-żewġ anġli li din il-vara għandha komposta fiha. Naraw qed
Aħna din naraw il-varja hawnhekk literalment niżlin minn jiġu wiċċhom ma' wiċċna. Naraw is-sbuħija tal-wiċċ ta' Kristu li taraw ukoll fl-aħħar agonija. Hija l-agonija li għadda minna fil-ġnien tal-Ġezzem. Hawnhekk ir-refija jridu joqgħdu ferru attenti kif ser ikun qegħdin jinżlu anke minħabba l-kobor tal-vari u l-wisa tat-taraġġ tat-Tsuntir li anke kif qegħdin naraw jorbot u jkun ftit ristrett il-kobor tas-siġar li jridu jkunu qegħdin jiġu preparati sabiex lil din il-vara jagħmluha waħda kompluta u li tkun qiegħda turi tippersonifika l-istazzjoni li nkunu qegħdin naraw. Hawn tradizzjoni wkoll tal-fjuri hawn xi ħaġa li kważi kienet tiġri ġo ma' kull vara. Din il-ġimgħa kombinazzjoni sirt naf li kien hemm irħula oħra apparti bormla u li jagħmluhom differenti wkoll huma ħal-qormi li jagħmluhom forma ta' tapit, ħażebbuġ jagħmluhom qishom kanċell li jkunu jdawru il-vari dawra tont. Imma qegħdin nitkellmu dwar il-fjuri, irridu ngħidu li fil-modi kien hawn tradizzjoni illi bħal għada in-nisa kienu jmorru u min irid kien imur ġol knejjes biex jieħu mill-fjuri tas-sepurklu li kienu jintefgħu ġol ilma u kienu jaħslu l-trabi bihom. Kienet tradizzjoni antika li dawn il-fjuri li kienu tant ikunu sebku l-artali tar-repożizzjoni jittieħdu fid-djar, jiżdiedu mal-ilma u kienu jaħslu trabi fihom. Dan il-personaġġ żagħżugħ żgħir li qegħdin naraw jgħidilna li issa kien ser ikun qed joħroġ Samuel. Is-sabiħ tagħha wkoll qed jgħin din il-purċissjoni għaliex għandek it-tsuntir u li m'għandekx il-tsuntir li jibqa' nieżel mill-faċċata tal-bib tal-Knisja. Prattikament il-vari kollha joħorġu mill-bib ovvjament prinċipali u mbagħad iduru n-naħa tax-xelluk u kważi permezz hekk ukoll nistgħu ngawdu viżiv verament mill-isbaħ l-istess mbagħad isir idħul. Id-dħul hawnhekk ikun differenti minn lokalitajiet oħra minħabba l-fatt li kif tfetx fi triq ta' quddiem il-Knisja il-vari b'marċ funebri li jkun magħżul wieħed għal kull vara jidħol b'dak il-pass meqjum biex imbagħad terġa' titla' lura t-tsuntir u l-vari jerġgħu jiddaħħlu lura fil-Knisja. Meta wieħed jara dawn ix-shots hekk tal-vari, wieħed ikun jista' jinnota kemm huma miżmumin tajjeb ħafna qatt li għandhom ħafna ta' żmien fuqhom, ġifieri wieħed ikun qiegħed jistenna li ser ikollhom xi ftit tal-ħsara jew inkella ma' żmien jiġrilhom xi ftit tal-ħsara. Ma wieħed irid iżomm ukoll f'moħħu iż-żmien ta' kull vara kemm ikun għadda żmien minn fuqha. Bħal di prattikament qegħdin nitkellmu qed li saret fis-sena 1878 u huwa xogħol kif edna kważi 150 sena. Sabiħ immens minn Mastru Karlu Darmanin. Karlu Darmanin li tagħna ħafna u ħafna Bħallum naraw ħafna xogħlijiet tiegħu, bħallum naraw ħafna xogħlijiet tiegħu. Jiena ma niftakarx lokalità waħda tien illi waħda illi bħallum fihom il-ġimgħa l-kbira ma jsemmix dan l-istatwarju bravu immens Karlu Darmanin. Mhux biss xogħol fil-ġimgħa mqazza fil-ġimgħa kbira manka wkoll diversi xogħlijiet tiegħu li għadna naraw sal-ġurnata tal-lum fil-festi tradizzjonali kemm tas-sajf u anke wkoll tax-xitwa. Min hina liħor issa ser nkunu qegħdin nistennew li toħroġ it-tielet vara qegħdin naraw il-David illi kulħadd kważi personifikah bl-arpa f'idejh dan il-personaġġ li kien wieħed mill-orrief tal-Knisja. Ekku qegħdin naraw li l-vara ta' tradiment ta' Ġuda issa preparata sabiex anka tkun qiegħda toħroġ mill-kolleġjata hawnhekk sabiex itterraq mal-kumplament tal-purċissjoni. X'differenza ftit tal-ħinilu konna qegħdin naraw anke wkoll fl-isfond tal-baċir numru wieħed, il-baċir numru wieħed x'differenza sa ftit ta' żmien ilu meta sa ftit ta' żmien ilu ix-xatt ta' Bormla
kien jispikka dak il-ħajt ikraħ llum il-ġurnata ngħidu ħajt ikraħ imma llum il-ġurnata. ġifieri, għax jien kont niġi l-liċeo u kont naqaf. Ekku, qegħdin naraw ta' xogħol differenza Bormla kif inbidlet u mhux tab xejn ħafna huma dawk illi saru jfittxu li jixru f'dawn l-inħawi tal-kottonera kemm Bormla, l-Isla u anke wkoll il-Birgu. Pratikament Bormla, xatta Bormla nbidel literalment kollu. Kemm mill-viżiv li għadu kif urina id-direttur li nsellmulu minn hawnhekk Elliot Mikallef anke wkoll in-naħa ta' qudiem il-gażin tal-Banda San Ġorġ ta' Bormla fejn qabel kont tara dak il-famuż ċint li kien jaqsam fejn jgħixu n-nies prattikament max-xogħol li kien sir fit-tarzna illum ix-xenarju huwa kompletament differenti. Illum ingħata lin-nies u n-nies tista' tgawdih u tgawdih sinċerament għaliex jiena ġieli ngħaddi minn hawnhekk fil-għaxijiet għaliex ikolli xi qadja lil dawn in-naħat u nara n-nies li joħorġu li anke il-ħadd wara l-offsinar b'mod partikolari jkun hemm ħafna nies li jkunu qegħdin igawdu s-sabiħ illi isebbaħ biex ngħidu hekk dan il-port ta' Bormla. Ħarġet l-istatwa ta' tradiment ta' Ġuda. Nazzarda ngħid Etienne, nar il-ħadd bħal nar il-ħadd li ġej jum lejt il-kbir hija okkażjoni fejn Bormla tara l-iktar nies. Taf li qatt ma ġejt jiena x'naqta qalbi niġi. Ikunaw. Partikolarment mhux biss ix-xatt ta' Bormla imma anke wkoll in-naħa tax-xajra ta' Bormla fejn in-nies hawnhekk nar il-ħadd jaqgħu ħafna għaliex prattikament tista' żżur it-tlet purċissjonijiet li jkunaw. Kemm tal-Isla, kemm tal-Birgu u anke wkoll ta' Bormla, fejn il-maġġoranza tan-nies jiltaqgħu in-naħa ta' Kaferix kif huwa popolari f'dawn l-inħawi, allura n-nies jaqsmulek bejn Bormla u jidħlu l-Birgu jew nkella viċi versa, jkunu l-Birgu u jidħlu Bormla. Eluf ta' nies ikun hawn nhar il-ħadd il-ġej. U dik hija li tagħmel festa popolari, festa importanti ħafna bħalma hija dik ta' jum lejt il-kbir. Qegħdin naraw it-tielet vara li ħarġet xogħol fil-Karta Pesta wkoll li nħadem fis-sena 1994 mill-iskultur Michael Camilleri Kawki. Ħallas għaliha kif ukoll għar-raġġiera tal-fidda li qegħdin naraw il-kanonku Dun Giuseppe Bonello. Din hija vara tieni li niftakara meta kienet inġibet għal u ssieħbet ma' dan is-set ta' Bormla li kienet propju fis-sena 1994. Vara sabiħa ħafna kemm naraw il-wiċċ ta' Kristu, anke wkoll naraw il-wiċċ ta' Ġuda l-Iskarjota. Kemm hija ħafna espressiva. Dik il-ħarsa li Ġuda qiegħed jagħti l-insidna Ġesu Kristu, dak it-tradiment, hekk toqgħod l-artisti kemm huma bravi kemm jirnexxielhom illi ikunu qegħdin permezz ta' idejhom iwasslulna il-messaġġ li jridu jkunu qegħdin jaslu. Il-tradiment ta' Ġuda illi min jaf kemm huma dawk in-nies li jħossuhom traduti fil-ħajja tagħhom, min jaf kemm huma dawk in-nies li akkosta dak kollu li jkunu pruvaw wettqu fil-ħajja tagħhom jiġu sfiduċjati. Min jaf min huma dawk in-nies li fis-sikta ta' darhom akkost li jkunu wettqu l-ġid ma' ħaddieħor kif ngħidu bil-Malti ikun swielu ta' mrar. Kif jgħid il-proverbju Malti tagħti bil-wart biex tkun qed taqla bix-xewk. Imma xorta waħda il-bniedem ġara darba jkun qiegħed jiddispjaċih. Kif ukoll iddispjaċih Ġuda ikun hemm il-lok għar-rikonċiljazzjoni, jkun hemm il-lok għall-maħfra. Mela għaliex ngħiduha kif inhi. Min kellu jkun jekk mhux Ġuda illi jseħħ dan il-proċess ta' salvazzjoni. Min seta' kien dan il-bniedem illi jkun qiegħed juri min huwa li bentalla sabiex ġie sagrifikat u msallab fuq il-għawda tas-salib. Mhijiex ġustifikazzjoni li wieħed ikun qiegħed jitradixxi lil xi ħadd, imma fl-istess waqt dan Ġuda illi kellu rwol importanti u ħafna min nies jistaqsu min jaf jekk Ġuda l-Iskarjota huwiex fis-saltna tas-sema għad li miet mewta.